Ftit sigħat biss il-bogħod mill-ftuħ mill-ġdid ta' pajjiżna s-settur turistiku, il-lukandi u r-ristoranti fil-gżejjer Maltin kellhom l-ewwel toma tal-influss qawwi li ilhom ix-xhur għaċċana lih. Tani kif l-ewwel Tmiem Il-Ġimgħa Estiż minħabba l-festa tal-Imnarja kienu eluf il-Maltin li rħewla biex iqattaw dawn il-jiem f'xi waħda minn diversi lukandi li Malta għawdex miżawda bihom. Fil-fatt, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandiera u r-Ristoranti Tony Zahra kien sodisfatt bil-livell ta' konkurrenza. Jidher li kien hemm rispons tajjeb ħafna u ir-rapporti li għandna kienu sodisfaċenti. Is-Sur Zahra esprima ottimizmu kawt meta mistoqsi dwar il-prospetti għas-settur turistiku fl-ewwel ġimgħat minn meta jinfetħu mill-ġdid il-frontieri tal-Gżejjer Maltin minn għada l-ewwel ta' Lulju. Dan kif huwa jistma li għall-ewwel l-ispazji fuq titjiriet se jkunu madwar 15% tal-livelli ta' qabel il-pandemija, iżda mbagħad mistenni jaqbad iżjed ir-ritmu. Ma nistgħux nistennew li jkun hawn iktar minn 15% minn tal-2019 għax dak huwa is-seats available. Jiena naħseb li inqarbu lej dak in-numru ta' 15% imma qed jibdew tilajn fix-xhur li ġejjin. F'Awwissu jista' jkun li jkollna iktar seats available u qed jgħiduli wkoll li minn Ottubru, Novembru, Diċembru jista' jkun li nitilgħu sa 50% minn dak illi konna s-sena l-oħra. Fuq in-naħa l-oħra tal-fliegu l-Awċin ukoll esperjenzaw influss qawwi ta' okkupanza fil-lukandi u ristoranti fosthom mill-Maltin. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Joe Muscat qal li d-domanda kienet qawwija speċjalment fl-akkomodazzjoni privata. Kellna domanda qawwija għall-akkomodazzjoni fil-tip ta' self-catering, dawk li huma farmhouses u appartamenti, kif ukoll kellna akkomodazzjoni tajba fis-settur tal-lukandi. Mistoqsi dwar x'jara fix-xhur ta' wara, is-Sur Muscat jara wkoll prospetti sbieħ fiċ-ċirkostanzi straordinarji illi għexna fl-aħħar xhur. Fix-xahar ta' Awwissu jidher li hemm bookings li huma tajbin, ovvjament wieħed irid jara f'dawk il-pajjiżi li minnhom ġejjin dawn it-turisti kif ser jirreaġixxu kif ikunu jistgħu jibagħtu in-nies tagħhom lejn il-gżejjer tagħna. Intant wara 4 tim konsekuttivi mingħajr ebda każ ġdid ta' coronavirus, fil-jum tal-erba' Malta se terġa' tibda tilqa' turisti li kif kien żvelawa news fil-ġimgħat li għaddew kien hemm possibilment ma' 3,000 turisti li se jirfsu qartna fl-ewwel jum ta' Lulju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.